Insemmilkom u nilqakom għal dan il-programm speċjali mis-sensiela Globalist. Il-programm tal-lum ser jiffoka fuq il-Presidenza Amerikana li għadha kif għaddiet. Dawn l-aħħar xhur assistejna għal kampanja presidenzjali intensiva ġew l-Istati Uniti tal-Amerika. Fuq it-televiżjoni rajna kif iż-żewġ kandidati, Donald Trump u Hillary Clinton, bdew jitħabtu sew sabiex jirbħu l-appoġġ tal-poplu Amerikan u jakkwistaw il-Presidenza Amerikana. Però llum wara li nafu minnu r-rebbieħ u min sejjer iservi bħala President tal-Amerika għall-4 snin li ġejjin, x'qed nistennew minn dan ir-riżultat? U anki mill-futur qarib. Il-Presidenza Amerikana ilha snin tiġi mmexxija minn wara l-kwinti għall-interessi ta' familji elitisti li kienu qegħdin jappoġġjaw il-kandidati taż-żewġ partiti prominenti, sew dak Repubblikan u anke dak Demokratiku, sabiex imbagħad ikunu jistgħu jaddottaw permezz ta' lobby groups enormi dak li jaqbel għal kumpaniji multinazzjonali li dawn il-familji stess imexxu. Allura, forsi ssaqsu x'differenza hemm bejn l-elezzjonijiet passati għal dik li għadha kif seħħet issa. Id-differenza hija li din l-elezzjoni presidenzjali Amerikana kienet tidher bħala elezzjoni kruċjali kemm għall-Amerika bħala stat u kontinent, iżda wkoll għall-Ewropa, għall-popli Ewropej u anke l-bqija tad-dinja. Dan għaliex il-politika li artikolaw iż-żewġ kandidati għall-presidenza, jiġifieri Trump u Clinton, kienet politika totalment diversa. Waħda kienet favur il-kontinwità tal-gwerer u terrorizmu u immigrazzjoni tal-massa u l-oħra kienet kontra dan kollu. Minnaħa kellna lil Hillary Clinton li kienet tas-servizz totali tal-istabbiliment u finanzjata mill-familji elitisti li jmexxu dan l-istabbiliment. U minnaħa l-oħra kellna lil Donald Trump li mhuwiex parti mill-istabbiliment u minn din l-ideoloġija għaliex la kien iffinanzjat mill-elites u anki wara x-xewqa li jerġa' jipproteġi l-fruntieri ta' pajjiżu. Jirranġa relazzjonijiet mar-Russja flimkien mal-wafqien tal-mewġa ta' migrazzjoni illegali li għodda ġabet kaos sħiħ kemm fl-Amerika anke fl-Ewropa. Din l-ideoloġija neoliberali li hija finanzjata totalment mill-familji elitisti Amerikani u anki oħrajn barranin bdiet titħaddem sew mill-bidu ta' snin design, hekk kif tela fil-poter George Bush Sr. Din l-ideoloġija ġabet tibdiliet enormi fil-kamp tal-politika barranija li l-Amerika bdiet tadotta minn dakinhar lil hawn. Iżda l-ideoloġija neoliberali ma kienitx infassla biss sabiex iġġib tibdil fil-politika barranija Amerikana, iżda kienet ideoloġija li kellha lan li tinfirex mad-dinja kollha. Fl-Ewropa, permezz tal-Unjoni Ewropea, din l-ideoloġija attirat tipi ġodda ta' politikanti li kienu aktar iffokati fuq il-promozzjoni tal-karriera politika tagħhom milli fuq l-ideoloġiji passati nazzjonalisti u soċjalisti li kienu bnew sabiex jaqbżu għall-pajjiż u għall-poplu kollu. Fil-fatt, f'dawn l-aħħar 15 sena fl-Ewropa, speċjalment fl-Istati Membri tal-EU, inkluż f'pajjiżna, rajna mewġa qawwija ta' regolamenti liberali li taw spinta sabiex ftit warbu it-tradizzjonijiet u l-użanzi tal-kulturi Ewropej. Tista' tgħid li kemm in-nazzjonaliżmu u anki s-soċjaliżmu ġew imminati apposta minn din l-ideoloġija ġdida li bdiet tappoġġa biss politikanti neoliberali. Għalhekk l-idea ta' politikanti li qabżu l-pajjiżhom ġiet mormija u mibdula f'waħda fejn il-politikant irid ikun pro-business u pro-EU. Għalhekk is-sens ta' realtà u awtentiċità ta' dari inbidlu. Illum ninsabu fi żmien fejn il-popli qegħdin jindunaw b'dan il-qerq brata maġla, kemm permezz tas-social media, però anke għaliex qegħdin jaraw li d-dinja madwarhom saret stramba wisq u falsa immens mingħajr appoġġ mill-politikanti u partiti li suppost qegħdin jaqbżu għalihom. Għalhekk, il-fatt li Donald Trump rebaħ tant konvinzjoni din l-elezzjoni presidenzjali fl-Amerika u anke wara r-riżultat tal-Brexit li kellna ftit ilu ġewwa Renju Unit, flimkien ma' partiti ġodda jiffjorixxu madwar l-Ewropa,
qiegħed joħroġ biċ-ċar kemm il-popli jinsabu mdejqa u mxebba b'din it-tip ta' ideoloġija surreali. Dan kollu qiegħed juri kemm il-popli jridu bidla radikali fil-kamp politiku u anke li jixtiequ jkunu ħielsa minn kull dettat barrani. F'Malta wkoll hemm bżonn li dawn il-bidliet isiru sabiex pajjiżna jerġa' jakkwista lura il-ħelsien politiku u monetarju li kien telef meta daħal fl-Unjoni Ewropea. F'Malta wkoll il-preżenti partiti għadhom ta' parsi jmexxu l-ideoloġiji ta' dari li però llum ġew mormija minnhom stess għaliex adottaw ideoloġija neoliberali li ma tista' tagħti qatt ħelsien vera lil dan il-pajjiż. Għal daqstant sejrin ikollna nistennew u naraw jekk it-tmexxija tal-President Donald Trump li ddefinixxa ruħu bħala persuna kontra din l-ideoloġija neoliberali jsejra ġġib il-bidliet neċessarji kemm fl-Amerika u anke fl-Ewropa sabiex din il-mewġa qerrieda li għodda erdet is-sovranità ta' ħafna pajjiżi, inkluż il-kulturi sbieħ tagħhom, tiġix imrażna sabiex il-pajjiżi jerġgħu jakkwistaw lura id-dinjità tagħhom. U bekk wasalna fit-tmiem ta' din l-edizzjoni speċjali mis-sensiela Globalist. Fil-waqt l-awguraw il-Presidenza tajba lil Donald Trump, jiena Robert Henry Buġejja flimkien ma' Romina Farrugia Randon u Mario Camilleri nsemmulkom.